Dan il-program qed jitwassal lilkom bix-xewq tajba ta' Elmo Insurance u Planet Physio. L-amministrazzjoni ta' Malta taħt il-Gran Mastru Lil Adam kienet maqsuma fit-tnejn. Każijiet ċivili fil-Birgu, Żejtun, Żurriq u l-Gudja bil-Madwar kien jagħmel minnhom maġistrat magħżul mill-Gran Mastru nnifsu. Dawk il-każijiet ġewwa l-Imdina, Birkirkara, in-Naxxar, Ħażżabbuċ u Siġġiewi kienu f'idejn l-hekk imsejjaħ Kapitano della Verga. U f'anqas minn ġimgħatejn l-Ordni rifess u ħafi deħ Malta u Għawdex li l-Adam kien diġa waqqaf numru ta' liġijiet li l-ksur tagħhom kien għad kriminali. L-ewwel imħallef Malti kien Giovanni Calava li kien ukoll l-ewwel nobli maħluq mill-ordni u ngħata artijiet fajn qajjiet. Fi żmien li l-Adam ukoll iżekka stampat l-ewwel muniti tal-ordni bħall-iskut, il-karlin u l-grano li kienu juru l-kelmiet fra Filip Dalil Adam mexxej tal-isptar ta' Ġerusalem, jew inkella għatini l-qawwa kontra l-edewwa tiegħek. Waqt li n-nobli ta' Malta żamew l-imdina bħala darhom, l-ordni bniet kull ma teħtieġ fil-birgu ripixwini tiegħu. Saħħet il-Forti Sant'Anġlu jew il-Kastru Maris kif kien magħruf u li kien fistat mill-għaru traskurat tal-aħħar. Il-forti issa beda jservi wkoll ta' palazza l-Gran Mastru. Ġi timsaħħa d-difiża tal-Birgu in ġenerali. Il-kavalleri kienu jafu li għadha pitada jridu jerġgħu jaffaċċaw lill-għadu antik tagħhom, it-Torok Ottomani. Fl-ewwel żminijiet kien il-Birgu l-aħal priorità fuq kollox, u mal-iżvilupp tiegħu il-popolazzjoni ta' dik il-belt żdiedet b'numru kbir. Dan kien ukoll riżultat tax-xogħol fuq is-swar u l-manutenzjoni tax-xwieni. Dan ix-xogħol beda jdawwar ir-rota tal-ekonomija sew. Ma dan wieħed iżid li ħafna Maltin minn dejjem baħħara mill-Iprem sabu xogħol fuq ix-xwieni wkoll. Karizma reliġjuża tal-ordni bħal dejjem kienet titlob iż-żewġ obbligi eterni. Twizzjo fidej, id-diviża tal-fidi, issa kienet titlob ukoll id-diviża ta' Malta Kristjana minn idejn l-Ottomani Misilma. U fl-istess ħin u xejn anqas il-prinċipju ta' obsequium pauperum li taħtu l-ordni waqfet sptar fil-birgu u bdiet tippjana il-programm mediko-soċjali tagħha. Bħala sptar intużat dar kbira sal-1533 meta mbagħad inbena sptar fejn illum hemm is-sorijiet tal-klawsura ta' Santa Skolastika. Il-ħajja reliġjuża tal-ordni kienet titlob knisja konventwali kif ukoll il-kollakjo. Dik in-naħa fejn setgħu jinqataw minn kulħadd u jgħixu fil-ġabra. Il-Knisja ta' San Lorenzo Amare ittieħded bħala l-Knisja Konventwali u l-Kollakjo imbena kif ukoll il-Bereġ ta' kull lingwa.
Għalkemm l-ordni ftit li xejn kien biħsiebu jixħet l-ankri f'pajjiżna għal dejjem, għalissa Malta kienet darhom. Dal-perjodu mill-1530 sabam bniet il-Belt Valletta jissejjaħ il-perjodu jew il-fażi tal-Birgu u dam 36 sena. Imma il-bniedem jipproponi u l-kbir Alla jiddisponi. Minkejja l-pjanijiet tal-ordni, Malta kienet se tkun darhom għal 268 sena. Warra l-mewt tal-lilla dam fl-1534 laħaq bħala Grammastru fra Piero del Ponte li miet sena wara fl-1535 u warajħ laħaq Didier de Saint-Jean li ukoll irrenja biss għal sena u miet fl-1536. Fl-istess sena laħaq Juan Domedes li ħakem għal 17 sena. Domedes kien mill-lingwa ta' Aragona u kien il-ballijju ta' Kaspe. Ma kienx wisq popolari mal-Maltin biż-żieda tat-taxxi u t-tnaqqis tas-salarji u l-Maltin sa għamlu petizzjoni kontrih mal-Imperatur. Imma ħanqa taħmar qatt ma telgħet is-sema. Madankollu Domedes li issa kien is-47 Grammastru tal-Ordni kien ta' karattru sot u kien wara lubija kbira fl-assedju ta' Rodi. Taħt il-ħakma tiegħu f'Malta kellu jsir ħbit aħraġ fuq il-gżejjer tagħna li sewa biex ifakkar lill-ordni x'kien qed jistennihom. Ġara li fis-16 ta' Lulju tal-1551 qawwa ta' 10,000 ruħ taħt Dragut Rajis, Salah Rajis u Sinan Pasha niżlu mar Samxet bil-ħsieb li jaħbtu għal Sant'Anġlu u l-Birgu. Meta raw li sabu għadma jibsa, daru lejn l-imdina, imma ġew imqarqa għax din ukoll kella difiża tajba. Għalhekk irħewla lejn Għawdex u kaxkru 6,000 ruħ, tista' tgħid il-popolazzjoni kollha lejn Barbarija. Dragut kellu mibeda speċjali għal Għawdex, fejn fl-imodi kien miet ħoħ u l-Awċin irrifjutaw li jagħtuh il-kadavru tiegħu. L-attakk ta' Dragut fl-1551, il-ħerba ta' Għawdex u t-telfa ta' Tripli ma daqgħu xejn tajjeb fl-Ewropa meta qisu 30 sena qabel l-ordni kien ġiet telef lir-Rodi. Il-Gran Kunsill taħt il-Grammastru Domedes fit-8 ta' Jannar tal-1552 għataħħa li kien hemm bżonn ta' fortizza tajba fuq l-Għolja xi Berras u oħra fuq il-Peninsula ċkejkna msejħa Iżola di San Michele. Tal-ewwel kien ifisser li Sant'Irmu wieqaf mill-1488 jerġa' jinbena u t-tieni punt kien jitlob fortizza ġdida dik ta' San Michele. Li l-ewwel ġebla tagħha tqiedet minn Domedes fit-8 ta' Mejju tal-1552. Affarijiet tal-biża dawn uliti. Biss ma ridux naqtu qalbna mill-mulej Alla tagħna. Iwa Don Gergor, imma għal dawk l-Awċin li kaxkruhom lejn il-barbarija, ma baqax wisq tagħha. Dak x'jagħmlu bihom pa? Joqtluhom tgħid? Kieku joqtluhom biss fiha ma fihiex. Le ibni, ma joqtluhomx. Joħduhom il-sira biex jaħdmulhom dak kollox. Mhux hekk? Dak kollox? Nitolbu wliedi. Nitolbu l-mulej Alla jgħinhom. Taħseb jistgħu jiġu għalina wkoll ma? Le ibni, il-kavalliri ma jħalluhomx. U aħna ngħixu l-bogħod mill-baħar, mhux se jiġu saw? Għandek tgħid. Mindu ġew daw in-nies is-saħta tal-Alla ġabu fil-pajjiż. Dan paroli vojta karm. Il-ħbit fuqna se jżid, għax it-torok jobodhom wisq lill-kavalliri. Il-furbani dejjem attakkaw għal Malta?
Iwa don Gergor, issa naraw għandix raġun. Jalla ma jkollix. Immissa, mhux is-sibbien biss qed jaħbtu għalina. Dragut irid dem l-ordni iktar milli jrid il-blata. Dawn in-nies ġid ġabu u kulħadd qiegħed idawwara tajjeb. Daqqa jibnu s-swar, daqqa jirranġaw l-ġfna, fejn naf jiena. Mill-birgu għamlu belt il-ġmiel tagħha u fortizza suriet in-nies minn dik il-mandra li kienet fija Sant'Angelo. Għamlu belt mill-aqwa mill-birgu u fortizza suriet in-nies mill-mandra li kien Sant'Angelo. Ekkin tassew. Quintino si jgħidilna li qabel il-wasla tal-kavalleri kollox f'Sant'Angelo magħruf bħala Castru Maris kien qed jaqa' biċċiet u kien hemm ħtieġa kbira ta' tisħiħ. Il-birgu nnifsu kien ġabra ta' djar f'qar f'istat ħażin. Stajt tissejjaħ lill-birgu Raħal għax kien mimli nies li jgħixu hemm u bħajt li jdawwar il-belt. Imma djar kellhom sisin dajfa, flok saqaf kellhom qasab. U iżjed issejħelhom erejjex Afrikani minn djar kif tfisser il-kelma. Il-birgu bħala belt maċċat kienet ukoll esposta għal mart li jittieħed u jiġi fuq ix-xwieni bħal pesta, il-ġidri u l-kolera. Minn ħafna qabel mal-ordni rifess Malta, il-gżira tagħna kienet tara bosta attività marittima. Mal-kummerċ kien hemm dejjem ir-riskju tal-mart. Pereżempju, xin infettat daħħal il-pesta fil-birgu fl-1533 u l-ordni mill-ewwel ordnat il-ħruq tax-xini u l-kwarantina sħiħa tal-birgu, ħadd ma seta' joħroġ u ħadd ma seta' jidħol. Il-pesta kienet żaret Malta diversi drabi. Fl-1363, fl-1427 u 28, fl-1439, fl-1501, fl-1523 sa 24. Qabel l-ordni kienet l-Università tal-Imdina li kienet tieħu disċiplina fideha. Iżjed il-quddiem naraw is-serjetà li biha l-ordni ta' San Juan kien jinforza l-kwarantina. Disċiplina li kienet tissarraf f'rispett kbir fl-Ewropa għat-timbru mediku tal-ordni. Meta dan kien jiddikjara xini jew kwalunkwe ħaġa oħra ħielsa mill-mart infettiv. Qabel il-wasla tal-ordni, l-amministrazzjoni msejħa l-università kienet responsabbli mis-saħħa pubblika. Wara l-1397 l-università bdiet toħroġ numru ta' bandi biex tinżamm mis-saħħa pubblika. Kienet ukoll timpjega żewġ uffiċjali jew prokuraturi li jieħdu ħsieb l-Isptar Santo Spirito. Uffiċjal inkarigat mill-iskart u tnejn oħra inkarigati mis-saħħa pubblika. Kienet ħallas ukoll għal tabib li kien sejjaħ fiżikus kif ukoll għal kirurgu, barbier u spiżjar li kien jissejjaħ aromatorius. Numru ta' bandi kienu jitħabru minn żmien għal żmien mat-toroq prinċipali u jikkontrollaw l-iskart li ndaqfa fit-triq il-kontroll tal-bejjem, pal-ziqes u l-klib, kif ukoll biex jiġu mħarsin l-ejjum tal-ilma mit-tinġiż. Rigward sptarijiet, qabel il-wasla tal-ordni insibu lill-Santu Spirito u f'Għawdex l-Isptar San Ġiljan għan-Nisa.
Santo Spirito, jew Santo Spirito kif nafu iktar lokalment kien twaqqaf qabel l-1347 mir-re Federico IV. U fl-1433 għadda minn idejn it-terzjarji Franġiskani għall-gvern lokali jew l-università. Dan l-isptar kien għal nisxjuħ jew mordawis biex jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Għal trabi abbandunati u għal mart li kien jeħtieġ kura ta' sptar. Skont ir-rapport ta' dużina, Santo Spirito ma kienx sptar gwab u kien fih erba' sodod li kull waħda kienet isservi għal tnejn min-nies. Drawa li kienet komuni flek imsejħa sptarijiet tal-Ewropa ta' dak iż-żmien. Hawnhekk infakru l-infermerija tal-Ordni li għal żewġ sekli kienet tagħti servizz li jista' jissejjaħ ġenna tal-art meta mqabbel mal-livelli mediċi Ewropej. Infakru wkoll kif għadna qabel li l-kura tal-fejqan taħt l-Ordni fil-Vant Nofsani kienet bil-bosta iżjed avvanzata minn dik Ewropea. Is-sisien tal-mediċina tal-Ordni kienet bażata fuq dik Arbija kif ukoll Biżantina. Il-wasla tal-Ordni f'Malta kienet se tbiddel il-fejqan, l-isptarijiet, l-iġene pubblika, il-kwarantina u elf ħaġa oħra f'dawn il-gżejjer minn livell pjuttost f'qajjar għal wieħed mill-aktar avvanzat minn bosta bliet ċentrali fl-Ewropa. Għax l-Ordni kellu 500 sena ta' esperjenza kemm fil-fejqan kif ukoll fl-amministrazzjoni tiegħu. Rodi kienet tat li l-kavalliri erf u esperjenza kbar fil-loġistika tal-amministrazzjoni, kemm ċivili u kemm militari. Dejjem għabbażi ta' Kristu l-Feddej, din l-ordni reliġjuża kellha don kbar kif triġi u kif taħkem. Malta tat ċans ġdid li l-kavalliri biex juru ħilithom, mhux biss biex wabel u bil-ħbit fuq il-baħar, imma wkoll fil-politika Ewropea, Mediterranja u bħala gżira li issa kienu jagħmlu minnha huma. Fl-episodju li ġejji naraw kif l-Ordni għamel dan kollu u iżjed. Imma kif ukoll saru żbalji li ġejjin mid-duffija tal-bliede.
Ejja nifu ftit u nieħdu ħarsa in ġenerali lejn xi bidliet li bil-mod il-mod bdew isawru l-bidu tal-identità Maltija li mal-milja tas-sekli saret dik li. Gran Mastru della Sengl bat għall-inġinier Vincenzo Vogo biex jibni numru ta' imtieħen u jqajjem fuq saqajhom dawk li kienu ġa jeżistu. Dan il-program twassal lilkom bix-xewqa t-tajba ta' Elmo Insurance u Planet Physio.